Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Jewħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla lejna. Nitolbu ħniena u maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Viktorja, Luis Bartolo, Angela u Francis Xwireb. Nitolbu. Anqal il-fema tagħna mulej biex inħejju it-triq lill-ibnek il-waħdini, ħalli bil-midja tiegħu fostna jistħoqilna naqduk b'qalb safja b'ibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Jiena il-mulej Alla tiegħek, inwiżnek minn idek il-leminija u ngħidlek, tibżax, jiena l-għajnuna tiegħek, tibżax Ġakob, daqsxejn ta' dudu fl-art, intom bnedmin ta' Iżrael. Jiena l-għajnuna tiegħek, oraklu tal-mulej, il-feddej tiegħek il-qaddis ta' Iżrael. Arani, jiena nagħmel minnek romblu ta' dris ġdid, jaqta' u kollu snin. Int tidres il-muntanji u tfarrakom u l-oljiet tagħmilhom tlief. Int idderrihom u r-riħ iġorrhom. U r-riefnu ixerridhom. Imbagħad int tifraħ fil-mulej u tiftaħar bil-qaddis ta' Iżrael. Il-foqra u l-imsejknin ifittxu l-ilma u ma jsibux. Il-sienhom niexef bil-għaġġ. Jiena l-mulej nismagħhom. Jiena Alla ta' Iżrael ma ninsihomx. Xmajjar ta' ilma mfawwar fuq l-oljiet erja u għejjum f'nofs il-widien. Nibdel id-deżert fadira ilma u l-art nixfa f'għejjum ta' ilma. Inxettel iċ-ċedri fid-deżert, il-gazzi, ir-riħan, is-siġar taż-żebbuġ, intella ċ-ċipress fix-xari u magħhom id-dolf u l-bux biex hekk jaraw u jarfu, jaħsbu u jifhmu wkoll li id il-mulej għamlet dan u l-qaddis ta' Iżrael ħalqu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej twajjeb u ħanin, il-mulej twajjeb u ħanin. Ħankabbrek Alla tiegħi Sultan, ħanbirek ismek għal dejjem ta' dejjem, twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Il-mulej twajjeb u ħanin. Kull ma għamil turrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha, is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Il-mulej twajjeb u ħanin. Biex jarfu l-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek saltna għaż-żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Il-mulej twajjeb u ħanin. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Attru smewiet mill-oli u jraxxax isħab il-ġustizzja, tinfetaħ l-art u timbet is-salvazzjoni. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: Tassew ngħidilkom li fost uliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista u madankollu li żar wieħed fis-saltna tas-smewwiet huwa akbar minnu. Minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum is-saltna tas-smewwiet
il-bnedmin qegħdin jitħabtu bisħieħ għalija u dawk li jitħabtu bisħieħ jaħtfuha. Għax il-profeti kollha wkoll il-liġi ħabbru sa minn żmien Ġwanni u jekk tridu temnuni dan hu Elija li għandu jiġi. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu tal-lum iżjies jitkellem minn Ġwanni. Ġwanni l-Battista li l-missjoni tiegħu kienet li jħeġġeġ il-poplu biex jintebaħ bil-preżenza ta' Alla fostnu, f'nofsu. Għalhekk dan il-leħen jgħajjat wittu it-triq, ħejju ruħkom, neħħu dak li qed jifridkom il-muntanji ta' bejnietkom. Għaliex minu dak li ġej. Huwa l-mulej li jħobbok. Huwa l-mulej li jieħu ħsiebek. Bir-raġun, il-profeta Eżajija imur ipoġġi l-kliem tal-mulej, il-mod ta' kif Alla ifarraġ lill-poplu tiegħu, ta' kif Alla jkellem lili u lilek. Ejjew napplikaw dawn il-kelmiet għalina. Ejjew nemnuhom. Ejjew nemnu li dan Alla qed jgħidu lili dalgħodu dan il-kliem. Jien il-mulej Alla tiegħek. Inwieznek min idek il-lemenija u ngħidlek tibżax jien l-għajnuna tiegħek. Jista' jkollna kliem iżbaħ minn dan. Jeħtieġ biss li nilqa' l-invit ta' Ġwanni. Inħalli dan il-kliem jinżel fil-fond ta' qalbi biex nemnu. Jien l-għajnuna tiegħek. Intom bnedmin daqsxejn ta' dudu tal-art. Li forsi aħna niżbaljaw. U għalhekk ma nħossux il-preżenza ta' Alla. Għaliex naħsbu li aħna sirna Allat. Kif jgħid il-Malti, kibret rasna. Qed naħsbu li lħaqna s-sema. U l-mulej Alla qed jgħidilna żomm postok. Ftakar li inti daqsxejn dudu tal-art. Imma l-kemm inti daqsxejn dudu tal-art, jien l-għajnuna tiegħek. Min tikbirlu rasu ma jgħinx il-dudu tal-art. Alla li jżomm u li ħalaq is-sema u l-art huwa l-għajnuna tiegħi u tiegħek li jien dudu tal-art. Fil-waqt li nistennew il-miġġa tal-mulej tagħna Ġesu Kristu, ejjew nitolbu lill-Missier biex juri ħnina magħna u ngħidulu sabiex ifittex jagħtina s-salvazzjoni f'ibnu. U għalhekk ngħidu mulej ħniena, mulej ħniena. Biex il-Knisja ma tibżax ix-xandar b'kuraġġ il-miġġa tas-saltna tiegħek fid-dinja. Nitolbu mulej ħniena. Biex il-gvernijiet jaħdmu għal veru ġid komuni tal-bnedmin afdati f'idejhom u jikkollaboraw biex id-dinja kollha tgħix fis-sigurtà u fil-paċi. Nitolbu. Għaż-żgħażagħ tagħna biex ikunu xhieda kuraġġjużi tal-valuri awtentiċi tal-Evanġelju. Nitolbu.
Min dan is-santwarju għażiż nitolbuk mulej, permezz ta' Omna Marija, kompli uri magħna u mal-familji tagħna il-ħniena tiegħek. Qawwina fil-fraġilità tagħna, erfana mill-waqat tagħna, atina l-qawwa li nħobbu u naħfru lil xulxin nitolbu. Nitolbuk mulej għal-morda tagħna, għal dawk kollha li jduru bihom, għall-emigranti tagħna, għamel li l-koll kemm aħna insibu l-għajnuna u l-imħabba lejn xulxin nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Atina mulej il-qawwa li nkunu profeti tal-miġja tas-saltna tiegħek biex naħtfu il-kelma tiegħek lis-salvana u nevanġelizzaw lil minu bilaċċ għall-verità u l-ħelsien. Jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamil li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li inti tagħtina fis-sema bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li ntħejjejt minn qabel. Fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djar il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġi u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċit tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu
il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirri talikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda, ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu jħarisni.
Nitolbu. Għamil mulej li l-misteri li għalihom inġbarna ikunu taġita għalina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nejdu flimkien 3 Ava Marijiet l-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.